Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern ikkonferma li l-ewwel dożi tal-vaċċin se jingħataw fis-27 ta' Diċembru li ġej. L-ewwel nies li se jitlaqmu se jkunu l-ħaddiema li jaħdmu fl-ITU, l-emerġenza u l-IDU fl-Isptar Mater Dei. Dan il-pass kien possibbli wara ħidma li saret mill-Kummissjoni Ewropea mal-kumpaniji li jipproduċu tilqim għal kontra l-COVID. Nista' ngħid l-ewwel ma ħanibdew f'day one ħajkunu staff mill-ITU, mill-emerġenza u mill-IDU ta' dal-isptar. Fit-tieni ġurnata ħajkunu staff mill-isptar ta' Għawdex, mill-isptar Monte Carmeli u mill-Primary Care, u mbagħad nibdew nlaqmu l-carers u l-anzjani ġodjar tal-anzjani. Mistoqsi dwar l-aħbarijiet li ħerġin mill-Ingilterra li aktar xem varjant tal-coronavirus, il-Ministru tas-Saħħa qal li mill-informazzjoni li hemm sa issa jidher li l-vaċċini żviluppati xorta huma effettivi kontra dan l-istrain ġdid tal-virus. Jissu terz mill-riħat li kollhom li kollna kemm aħna ġejjin minn coronaviruses differenti minn dak li qed il-COVID. Ġifieri hija xi ħaġa li tistenna li jkun hemm strains differenti. Sessa il-vaċċin jidher li huwa effettiv kontra l-strains kollha li tajna magħhom. Sa dan it-tant fl-Isptar Mater Dei kienet inaugurata Angio Suite ġdida bħala parti mill-programm ta' titjib fid-dipartiment magħruf bħala Medical Imaging. Permezz ta' dan l-apparat issa jistgħu jsiru interventi li qabel jew ma kinux isiru jew li kienu jirrikjedu operazzjoni maġġuri. Il-kap tad-dipartiment it-tabib Kenneth Saliba qal li din tintuża biex titratta kundizzjonijiet bħal tumur fil-kliwi u fil-fwied kif ukoll emerġenzi fejn persuna tkun qed titlef ħafna demm.